il-ġimgħa tal-24 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 8, versi minn 1 sa 3. F'dak iż-żmien, Ġesu kien idur li bliet u l-irħula, jippriedka u jxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħsiena u mill-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala, li minna kienu ħarġu 7 xjaten. Ġwanna, mart Ħuża, prokuratur ta' Erodi, Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Int ħerqan biex isservi lil mulej u ssaħħaħ il-ħidma tal-Evanġelju bir-riżorsi personali tiegħek. Matul it-3 snin tal-Ministeru Pubbliku tiegħu, Ġesu ivvjaġġa b'mod estensiv. L-Evanġelju jsemmi li kien hemm grupp ta' nisa li kienu jakkumpanjaw lil Ġesu u l-12 il-Apostlu. Dawn in-nisa kienu ta' kull tip. Uħud kienu midimba pubbliċi, oħrajn minn familji sinjuri u prominenti. Nafu li Marija ta' Magdala għexet ħajja problematika u b'ħafna torturi. Il-Vanġelu jgħidilna li lila Ġesu kien ħelissa minn 7 xjaten. Ġwanna, mart il-prokuratur ta' Erodi, kella pożizzjoni soċjali u politika għolja fis-soċjetà. X'wassalhom biex jingħaqdu flimkien fi ħbiberija u servizz komuni? Ċertament Ġesu u l-messaġġ tiegħu dwar is-saltna ta' Alla. Dan kien ittrasforma il-personalità u t-temperament divers tagħhom. Kull waħda minnhom kienet iġġib magħha ġid u risorsi meħtieġa għal Ġesu. Minkejja li Alla m'għandu bżonn ħadd, u xorta waħda jażel li jaħdem bina u permezz tagħna. Ħadd mhu inqas importanti jew mhux neċessarju fl-ekonomija ta' Alla. Iċkejknin fis-saltna tiegħu isibu djarhom u missjoni qrib Ġesu. U inti ħadtu postok qrib Ġesu biex tgawdi lill-imgħallem u sservih fil-kumpanija tal-oħrajn li wkoll iħobbuh? Ġesu jilqa lil kull tip ta' nies bħala ħbieb u kollaboraturi tiegħu. U int tilqa lil kulħadd bħala ħutek jew hemm dawk li b'xi mod eskludejthom diġà fil-qalb tiegħek? Mulej, ħeġġeġ qalbi bl-imħabba għalik u għal kulħadd bla eċċezzjoni, ħalli nilqa' u nservi permezz ta' ġidi, ta' talenti u ta' riżorsi li inti stess tajtni. Inti wkoll, Għażiża Ommi Marija, ilqajt bħala ħbiebek lil kull min ried jingħaqad magħkom. Għallimni nħalli lil libnek ikabbarli qalbi bl-istess imħabtu biex miegħek inkompli noffrilu tant u tant terwieħ li nista' bimħabti nressaqhom qribkom ħalli huma wkoll igawdu il-kumpanija tagħkom. Amen.